Martin Farrugia ta' 45 sena residenti Rabat u Henriette Kassar ta' 49 sena residenti Ħażebbuġ inżammu arrestati war li ġew mixlija b'ħasil ta' flus kif ukoll evażjoni ta' taxxa li tlaħħa 62 miljun euro. L-akkużati tresqu quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella l-4 filgħaxija fejn huma wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom huma tresqu l-qorti mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni tar-Reati Finanzjarji tal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal ħelsien mill-arrest fil-waqt li d-difiża waqt is-seduta qalet li Kassar qatt ma nstabet ħatja kif ukoll qatt ma kienet il-ħabs. Ftit tal-ħin wara Henriette Kassar ħassitha ħażin fl-awla iżda aktar tard il-qorti li qed it-talba tal-prosekuzzjoni u għalhekk iż-żewġ akkużati inżammu arrestati. L-avukat Franco De Bono qed jidher f'isem Kassar. It-tlieta 5 persuni ġew arrestati u qattaw diversi sigħat taħt interrogazzjoni hekk kif l-akkużi segwu investigazzjoni tal-Pulizija dwar il-ħruġ ta' rċevuti b'valuri minfuħa artifiċjalment sabiex jintalbu rifużjonijiet kbar tal-fatt fuq ammonti akbar minn dak li fil-fatt ħallas.